Il-Union tal-Cabin Crew dik tal-Bdot l-Alpa u l-Union tal-Inġiniera fl-Air Malta it-tlieta filgħodu ltaqgħu mal-Gvern biex jiddiskutu l-futur tal-Air Malta. Preżenti wkoll ir-rappreżentanti tal-kumpanija Ernst & Young li huma l-konsulenti ewlenin tal-Gvern għar-riforma fl-Air Malta. Saret laqgħa wkoll mal-General Workers Union li fit-tmiema is-Segretarju Ġenerali Tony Zarb ħabbar li kien hemm qbil biex jinħoloq steering committee bejn il-Gvern u l-unions għad-diskussjonijiet li jridu jsiru dwar il-futur tal-linja nazzjonali tal-ajru. Fi stqarrija separata l-UHM ukoll qalet li jiltaqet mal-Gvern dwar dan is-suġġett, iżda mhux se tkun involuta b'mod dirett fid-diskussjonijiet għaliex mhix il-Union ewlenija tal-ħaddiema. Intant, il-passat, il-preżent u l-futur tal-Air Malta kienu diskussi waqt il-programm inkontri it-tnejn filgħaxija. Dwar il-qagħda twali fl-Air Malta, id-deputat tal-Gvern Robert Arrigo qal li kien għalih l-Air Malta jġiba tagħmel il-flus mingħajr xi sforzi kbar. Kieku jiena nista' nieħu l-Air Malta illum jiena nista' nagħmel il-flus minna minkejja da kollu li X'tagħmel Robert? X'tagħmel għadha filgħodu jkollok l-Air Malta f'idejk? Illum il-problema tal-Air Malta hija l-marketing tagħha, hija l-mili tas-siġġijiet tagħha. Robert Arrigo ddeskriva x-xiri tal-RJ70s bħala history lesson. Iżda Franz Camilleri, ex-konsulent tal-Air Malta, qal li x-xiri tal-RJs kien il-bidu tal-problemi għall-Air Malta. Mera Luis Colejro Preca filwaqt li attakkat id-deċiżjonijiet passati fl-Air Malta appellat biex il-ħaddiema jibqgħu maqudin f'dan il-mument delikat. L-eks Ministru tat-Turiżmu Carmen Uvella faħħar il-passat glorjuż tal-Air Malta illi dejjem ikkontribwixxiet lil pajjiż u qatt ma kienet mażra.